Inawgurata estensjoni tal-Awtorità tal-Mediċini li se tilqa' fiha ħaddiema li jassessjaw il-vantaġġi tal-iżvantaġġi tal-mediċini fis-suq Malti. L-estensjoni issemmi tal-Michael Katkuti, wieħed mill-assessuri ewlenin li kellha l-Awtorità u li miet 6 xhur ilu. Iċ-Chairman tal-Awtorità, il-Professur Anthony Saracino Inglott, qal kif l-iżjed parti importanti se tkun iddedikata lill-assessuri li bħal Michael iridu jevalwaw il-punt fejn il-vantaġġi tal-mediċina jelbu l-iżvantaġġi. Fil-fatt dan is-suġġeriment ta' Katkuti jinsab miktub fi kalligrafija tiegħu u ddendel fl-entratura tal-estensjoni. L-estensjoni ġiet dedikata għal Michael Katkuti li iżjed parti importanti f'din l-estensjoni hija dik li se tospita lill-assessors. Michael Katkuti kien dejjem kif wieħed jista' jara awwara kif qed jikteb kien dejjem jgħid illi assessur tajjeb huwa dak li kapaċi jevalwa fejn il-miżin, fejn il-keffa tal-vantaġġi teleb il-keffa tal-iżvantaġġi. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li kemm ilha topera l-Awtorità rdoppjat in-numru ta' ħaddiema u qed timpjega ma' 66 persuna. Fil-preżenza tal-qraba ta' Michael huwa kellu kliem ta' tifħira x-xogħol siewi li wettaq tul il-karriera tiegħu fl-Awtorità. U ħassejna bżonn ta' din l-estensjoni għax nimirħu fuq smoħra tal-farmaceutika bħala regolaturi fejn jidħlu medical devices, prodotti veterinari, kif ukoll il-medical cannabis. U din l-estensjoni ħassejna wkoll barra minn hekk insemmu għal-kollega Michael Katkuti li bħallum 6 xhur sfortunatament ħallina u b'rikonoxximent għax-xogħol li kien jagħmel ħassejna l-bżonn li nsemmuha għal dan il-ħaddiem ħanajdlu hekk ħaddiem sintendi speċjalizzat ma ħaddiem jibqa' ħaddiem li tant ta' xogħol għal din it-taqsima. Il-Professur Saracino Inglott kompla jispjega kif din l-estensjoni kienet bżonjuża hekk kif inħass il-bżonn li tkompli tikber din l-istorja ta' suċċess billi timraħ foqsma farmaceutiċi ġodda. Dan huwa xogħol taħsib, xogħol li jrid konċentrament, xogħol li jrid attenzjoni kbira, ħafna mix-xogħol jista' influenza x'tip ta' mediċini jitlu ġol Ewropa kollha illi l-kwalità, l-effikaċja tagħhom dana jiġi analizzata hawnhekk. Għandna post fejn wieħed jista' jaħdem għall-kwiet, għandna postijiet fejn wieħed jista' jirċevi training, aħna nagħtu l-ikbar importanza lejn training u l-edukazzjoni.